It-Tnejn fil-Parlament Malti għaddiet b'mod unanimu l-liġi dwar is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol li tresqet mill-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma fis-Settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard. Din il-liġi se tinkludi fost oħrajn aktar infurzar permezz ta' pieni aktar ħorox biex jiġu salvagwardjati aħjar id-drittijiet tal-ħaddiema. Brabta ma' dan permezz ta' post fuq il-pjattaforma soċjali X, il-Prim Ministru Robert Abela qal li din il-liġi se żżid aktar protezzjoni fuq il-ħaddiema hekk kif kull ħaddiem jistħoqlu li jiġi trattat b'dinjità. Din il-liġi se toħloq sistema sigura ta' saħħa u sigurtà fuq il-postijiet kollha tax-xogħol, mhux l-inqas dawk li jippreżentaw l-akbar riski. Il-liġi l-ġdida se tagħti aktar saħħa lill-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol, l-OHSA. Waqt li se tintroduċi multi aktar ħorox għal min ma jimxix mar-regoli stabbiliti. Din il-liġi se taħdem b'tali mod li min jinstab ħati fl-ewwel nuqqas se jkun espost tal-multa li tvarja bejn 1,500 euro u massimu ta' 50,000 euro. Iżda f'każi serji hemm massimu ta' sentejn priġunerija. Min isir riċediv u jinstab ħati darba oħra fil-qorti, il-minimu tal-multa jitlaq għal 20,000 euro. U l-pena ta' priġunerija titla sa' massimu ta' 4 snin. Se jinħoloq ukoll tribunal b'ġurisdizzjoni f'dan il-qasam, bil-ħsieb li jkun hemm sistema ġusta u li ma tħares lejn wiċċ ħadd. Sa dan it-tant aktar kmieni il-Kamra tal-Kummerċ, l-Intrapriża u l-Industrija qalet fi stqarrija li ripetutament sostnit fuq l-importanza li tingħata l-attenzjoni urġenti lis-saħħa u s-sigurtà fuq ix-xogħol biex jiġu evitati aċċidenti u mwiet. Il-Kamra qalet li tilqa' l-abbozz li issa ġie approvat u li biha l-awtoritajiet se jkollhom is-seta' u dritt li jordnaw li jinħatar Health and Safety Reporting Officer b'rabta man-natura tax-xogħol skont il-bżonn. Il-Kamra tal-Kummerċ qalet li l-pass li jmiss u li jiddaħħal infurzar proattiv li inkludi wkoll il-bdil ta' informazzjoni pertinenti bejn id-dipartimenti tal-Gvern, l-entitajiet, l-aġenziji u l-awtoritajiet biex ma jkunx hemm tkaxkir tas-saqajn.